Ħamiema, fjamma, manuċċa, tajra. Forom li lewnu smewit. Tfal ċkejknin li qattaw sijat bajnejn imsaħra, imwaħla ma biċċadrab marbuta ma spaga u tittajjar floli. Imma mhumiex iċkejknin biss li jissaħru wara tajra kolorita tittajjar fis-sema. Thomas Abdilla skopra din id-dinja maġika li ħafna jaħsbu li tappartjeni bissa tfal sena ilu. Wara żjara bla ħsieb lill festival tat-tajr f'Għawdex is-sena l-oħra nibtet passjoni kbira għal dan il-passatemp u llum tista' tgħid sar professjonist fil-qasam. Is-sena l-oħra kont lejt għall-ewwel edizzjoni tat-tajr fl-ar f'Għawdex u ndunajt li m'hemm ħadd jisu li huwa professjonali tajr it-tajr Malti u nibtet din ix-xewqa. Studjajt ħafna, kelli nagħmel ħafna metri twal ta' ħjata bil-magna, ovvjament titgħallem titgħallem il-tajr kif inhu magħmul għal mar irjaħat, u ovvjament imbagħad bdejt waħda wara l-oħra nagħmel it-tajr. Tul din is-sena Thomas rama madwar 13-il tajra u issa ħadem 3 tajriet speċjali li kif wieħed jarhom ma jkollux dubju li dawn huma tajr Maltin. Thomas se jkun qed iżanżan dawn it-tajr speċjali fit-tieni edizzjoni tal-Kite and Wind Festival li se jkun qed jorganizza l-Kunsill Lokali tal-Arb fit-18, 19 u 20 Ottubru, festival li mistenni joffri spettaklu fi smewwiet Għawċin. Dan il-festival mistenni jiġbed lejh ħafna barranin li jiġu apposta għalih bħalma għamel fl-ewwel edizzjoni tiegħu is-sena l-oħra fejn ra parteċipanti minn 20 pajjiż differenti fosthom il-Ġappun, il-Kolumbja, il-Brażil u bosta pajjiżi oħra Ewropej. Ix-xewqa ta' Thomas li jara aktar Maltini jipparteċipaw f'dan il-festival li s-sena l-oħra ra ħafna parteċipanti barranin u ftit li xejn Maltin u ħeġġeġ lil Maltin kemm iż-żgħar kif ukoll il-kbar biex imorru bit-tajr tagħhom u jedew f'sija ta' tajr il-wien u forom. Min jixtieq jipparteċipa f'dan il-festival jista' jkuntattja lill-Kunsill Lokali tal-Arb għal aktar informazzjoni.